L-aħħar fantażija tal-Partit Nazzjonalista brabta mill-ikbar gidba fl-istorja politika ta' pajjiżna kienet marbuta ma' van li jiġbor il-karti. B'xandira live fuq Facebook, il-medja tal-Partit Nazzjonalista ħolqot sensazzjoni mill-fatt li dan il-van li sejħulu ta' shredding kien jinsab ipparkjat fi triq ta' Whitehall Mansions fejn hemm l-uffiċċju ta' Pilatus Bank, dan bilan li jimplikaw li qiegħed hemm biex jitneħħew xi provi. Però f'Whitehall Mansions hemm bost uffiċini u l-kumpanija li der il-van tagħha toffri servizz regolari lil diversi. Fil-fatt, one.com.mt ikkonferma b'mod immedjat żewġ fatti importanti. Fil-bini ta' Pilatus Bank hemm il-pulizija u l-van kien qiegħed hemm joffri servizz f'uffiċini oħrajn. Xi ħaġa li mal-ħin ikkonfermat ukoll midja oħra li rrapportat dwar dan u wara li kuntattjat il-kumpanija ikkonfermat kif lanqas għal wieħed mill-uffiċini f'Whitehall Mansions ma kien is-servizz. Fuq kollox mal-bini ta' Pilatus Bank hemm il-pulizija fuq ordni tal-maġistrat minħabba li għaddejja l-inkjesta maġisterjali. Għalhekk irriżulta b'mod mill-iktar ċar kemm hija fantażija u qarrieqa l-istorja li qed tipprova tibni l-midja tal-Partit Nazzjonalista u d-deputati ta' Simon Busuttil. Ix-Shadow Minister Jason Azzopardi kien fost tal-ewwel li xerret l-istorja u qal li qed jitqattaw aktar provi. U Daphne Caruana Galizia tellet dik li sejħitilha breaking news, però neħħieta wara ftit meta ħareġ ċar li din id-darba il-gidba inqabdet fi ftit minuti. Nhar il-ġimgħa Caruana Galizia produċiet ukoll dokument fals biex tipprova timplika li l-kumpanija eGrant hija ta' Michel Muscat. Iżda min iffalsifika għamel minn tal-anqas 5 żbalji bażiċi li nqabdu mal-ewwel. Reaġixxa wkoll il-Partit Laburista li qal li l-unika ħaġa xreddjata hija l-kredibilità ta' Simon Busuttil li għadu sa issa iparla biss mingħajr ma jissostanzja xejn.